Bl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom l-għodwa tajba. Illum il-15 ta' Novembru tista' ssir it-tifkira ta' San Albertu l-Kbejr, isqof u duttur tal-Knisja. Ħa nisimgħu ftit fuq il-ħajja tiegħu. San Albertu l-Kbejr twieled f'Lawingen, f'xatt id-Danubju fil-Ġermanja, għal ħabta tas-sena 1206. Studja Padova u Pariġi. Daħal fl-ordni tal-Predikaturi, jew kif nafuh aħna tad-Dominikani, u għallem f'ħafna postijiet. U fost l-istudenti tiegħu kien hemm ukoll San Tomas d'Aquino. Għal sentejn kien isqof ta' Regensburg u tħabad bla eda għal paċi bejn il-popli u l-istati. Kiteb ħafna opri ta' għerf kbejr fuq it-teoloġija u x-xjenzi naturali. Miet f'Köln fl-1280. Nitolbu bl-interċessjoni ta' l-isqof kbejr tas-sewraj tal-poplu tiegħu li kellu mħabba wkoll lejn ix-xjenzi naturali. Nitolbu wkoll għax-xjentisti llum ħalli fir-riċerka tagħhom ma jeskludux lill-Alla u ma jqisux il-Alla xi ħaġa materjali li tista' tippruva u x'hekk bil-metodi xjentifiċi. Allu spiritu imur lil mill-metodi xjentifiċi li l-oġġett tagħhom tkun xi ħaġa materjali. Alla ħares il-Alla nappruvaw jew ma nappruvawx bix-xjenza għax Allu spiritu eżis ħuti u għalhekk nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija billi hekk b'umiltà nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna. Int li lqajt bimħabba kbira l-indiema ta' Pietru Mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ħutna il-mejtin kollha tal-familji Ċefaj u Magro. Nitolbu. O Alla, indawwalt lill-isqof Sant Albertu u għamiltu tassew kbejr għax bejk għaraf il-aqqa tajjeb flimkien il-għerf tad-dinja mal-fidi mqazza. Għamel li nħadnu sewwa it-tagħlim li jutana biex il-għerf tad-dinja aktar ma jikber f'kull fera tiegħu, aktar jienna narfuk u nħobbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni jittra ta' San Ġwan Apostlu. Sinjura, ħassejt ferħ kbir li sibt il-xi wħud minn uliedek miexja fil-verità kif ikkmandana nagħmlu l-Missier. U issa, Sinjura, nitolbok li nħobbu l-xulxin. Dan li qiegħed niktiblek mhuwiex xi kmandament ġdid għax ilu għandna sa mill-bidu. L-imħabba hija din li nimxu skont il-kmandamenti tiegħu. U dan il-kmandament kif smajtu sa mill-bidu huwa li timxu fl-imħabba. Għax ħarġu fid-dinja ħafna qarrieqa, nies li ma jridux jistqarru li Ġesu Kristu ġie fil-ġisem. Dawn huma l-qarrieqa u l-Antikrist. Ħarsu rwieħkom li ma tmurrux titilfu dak li għalih ħdimtu, imma li tieħdu ħlas sħiħ. Jekk xi ħadd jaqbes il-barra u ma jibqax fit-tagħlim ta' Kristu, dan m'għandux lill-Alla fih. Imma min jibqa' fit-tagħlim għandu l-Missier u l-Liben fih. Il-kelma tal-Mulej.
ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. ħenjin dawk li triqatom blaħtija li jimxu fil-liġi tal-mulej. ħenjin dawk li jħarsu l-proċetti tiegħu u li jfittxuh b'qalbhom kollha. ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. B'qalbi kollha jiena nfittxek tħallinix nidbiet mill-kmandamenti tiegħek. Jien żammejt kelmtek f'qalbi biex ma nindem qatt kontrik. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Kun twajjeb mal-qaddej tiegħek, għatini li ngħix u nħares il-kelma tiegħek. Iftaħ li għajnejja biex nara l-eġubijiet tal-liġi tiegħek. Ħenjin dawk li jimxu fil-liġi tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Qawwu qalbkom u werfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: bħalma ġara fi żmien Noe, hekk ukoll jiġri fi żmien bin il-bniedem. Kienu jieklu, jixorbu, jiżżewġu u jżewġu sa dakinhar li Noe daħal fl-arka, imbagħad ġie d-dilluvju u qerridhom il-koll. L-istess bħalma ġara fi żmien Lot. Kienu jieklu, jixorbu, jixtru, ibiju, iħawlu, jibnu. Imma dakinhar li Lot ħareġ minn Sodoma, Alla baċċita ta' nar u kubrejt mis-sema u qerridhom il-koll. Hekk ikun il-jum li fih jidher bin il-bniedem. F'dak il-jum min ikun fuq il-bejt u kollu ħwejġu ġewwa fid-dar, iqis li ma jinżilx jieħodhom. Hekk ukoll min ikun fir-raba, iqis li ma jarġax lura. Ftakru fil-mara ta' Lot. Min ifittex isalva ħajtu jitlifa, iżda min jitlifa isalva. Ngħidilkom li f'dak il-lejl tnejn ikunu f'sodda waħda, wieħed minnhom jittieħed u l-ieħor jitħalla. Żewġ nisa jkunu jidħnu flimkien, waħda minnhom tittieħed u l-oħra titħalla. Qalulu fejn mulej? Huwa ġibhom fejn ikun hemm il-ġisem mejjed, hemm l-isqra jinġabru. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Naħseb li taqblu miegħi li faċli eżis ħuti f'din il-ħajja nispiċċaw ngħixu aljenati, għaddejjin minn ħaġa l-oħra u ninsew l-hemm fejn aħna sejrejn. Ninsew li aħna qegħdin fuq vjaġġ. Ninsew li l-ħajja tagħna fuq din l-art mhix għal dejjem. U allura nibdew ninsew eżis ħuti dak li hu l-iżjed essenzjali. Il-qari tal-lum b'xi mod naħseb jiena qed iħejjina għal festa għażiża ta' Kristu Re u x'hekk li niċċelebraw mhux il-ħadd li ġej imma ta' wara. Il-festa li tagħlaq is-sena liturġika. U li allura trid b'xi mod tfakkarna li l-ħajja tagħna fuq din l-art tgħaddi. U x'hekk u l-Vanġelu tal-lum hekk qed jgħidilna eżis ħuti. Bħalma ġara fi żmien Lot u fi żmien Noe. Dawn kienu jgħixu ħajja, jixxalaw, jiddevertu, ma kienux imħejjija għal dak li kien ġej. Imbagħad x'in wasal id-dilluvju, jiex waslet ix-xita ta' nar mis-sema,
din ħadithom Alla rrieda. Tgħid il-mulej xi jgħid għal żmienna. Tgħid kemm minna eżis ħuti ta' bilħaq nistgħu ngħidu li aħna mħejjija. Ma nafx tgħidux każ l-ewwel qari tal-lum mit-tieni jittra ta' San Ġwann Apostlu. San Ġwann jgħidilna kemm importanti it-tagħlim. Infatti San Ġorġ Preka kien jgħid it-tagħlim u l-għajn ta' kull ġejt. It-tagħlim jew għalina s-smieħ tal-kelma t'Alla. Għax dak huwa l-aqwa mod li beħ aħna nkunu mħejjija eżis ħuti ta' il-kelma t'Alla u allura nappella lil kull min jismani mhux biss għall-quddiesa tal-ħadd, dak huwa l-obbligu. Il-minimu jiġifieri nistgħu nagħmlu u x'hekk. Meta allura nittraskuraw il-quddiesa tal-ħadd eżis ħuti mingħajr raġuni verament serja, jien ngħid irid ikun impossibbli, mhux diffiċli għalina. Impossibbli għax id-diffiċli kieku fejn jidħlu l-affarijiet tad-dinja nagħmluh. Kieku xi ħadd jgħidlek nagħtik 1000 euro kif tmur quddiesa tmur. Allura għal xi ħaġa li hija ta' valur ħafna iktar minn 1000 euro ma tmurx li l-quddiesa eżis ħuti. U x'hekk. Mela l-quddiesa tal-ħadd meta ngħidu hemm l-obbligu x'jiġifieri? Meta ngħidu ilu konna nitkellmu minnu b'mejjed, nub gravi, ma tismax quddiesa hekk ta' mejn il-quddiesa jfalli għal xejn. X'jiġifieri għaliex jagħmel nub gravi, għaliex hija xi ħaġa serja ħafna. Għaliex inkunu nagħtu l-opportunità li jittentana x-xitan u jittentana tgħidlek u iwa u billi ma mortx u b'daqshekk ġara. U n-nota x'ikun qed jagħmel ikun qed ibiet minnek il-quddiesa. Il-quddiesa tibda ssir dejjem inqas importanti f'ħajtek. U min jitlef il-quddiesa jitlef l-Alla eżis ħuti ta'. M'hemmx triq tan-nofsa ma nqogħdux nilagħbu bil-kliem u mela hemm bżonn tmur il-knisja biex titlof dak il-boloħ jirraġunaw hekk. Jirraġun hekk min iċċedja t-tentazzjoni tax-xitan. Iva titlef il-quddies serjetà tal-quddiesa tal-ħadd eżis ħuti titbiet minn Alla. M'hemmx triq tan-nofs. U allura il-quddiesa tal-ħadd iva hemm l-obbligu tal-quddiesa tal-ħadd. U min jista' il-quddiesa ta' fuq it-television tot għal min għalih huwa impossibbli li jmur l-knisja. Min għalih hu possibbli jmur l-knisja jeħtieġ jmur fil-knisja fiżikament. Kamon inti għalejk kif kollok ibnek imsiefer ikellmek fuq fuq il-messenger u jiġi jarak l-istess ħaġa. L-istess il-quddiesa ta' eżis ħuti. Tiġi preżentament tisma' l-kelma t'Alla u tirċevih l-istess ħaġa li tara fuq l-iskrin. Mhux l-istess ħaġa mhux hekk. Allura nagħmlu mpenn eżis ħuti il-quddiesa tal-ħadd hija l-obbligu, però min irid ifittex iżjed eżis ħuti jfittex il-quddiesa kuljum jista'. Nemmen law ħafna li jistgħu ta' min ma jistax min jaħdem għandu familja u l-ġurnata impenjata ħafna verament ma jistax. Ma jistax. Imma kemm hawn min jistgħu ma jmurx. Eżis ħuti nagħmel appell mod speċjal min irtirat. Kemm tkun ħaġa sabiħa li nieħdu sehem fil-quddiesa ta' kuljum, kemm tkun ħaġa sabiħa li niftħu widnejna l-kelma t'Alla kuljum li tixxandilna fil-quddiesa. Kemm jiftħilna għajnejna l-mulej eżis ħuti. Smajtux qed jgħidilna llum mhux. Imbagħad ikompli jgħidilna f'dak il-jum min ikun fuq il-bejt, u jkollu ħwejġu ġewwa d-dar qisli ma jinżilx jieħodhom, x'qalnek qed jirreferu. Ma ninsewx li l-Vanġeli nkitbu fil-kuntest ta' ġrajja kera ħafna, il-qerda ta' Ġerusalemm fis-sena 70. U hawnhekk qed jgħid allura qisu l-qerda ta' Ġerusalemm tant kienet kera mir-Rumani u l-qerda tal-poplu ta' Iżrael u tant inqatlu nies u l-bqija ġew meħudin fl-eżilju u l-art ħalliet ħerba li għalihom diet tissimbolizza l-aħħar ta' żmien. U għalhekk qed jgħidilnek mela meta taraw is-soldati ġejjin min ikun fuq il-bejt ma jidħol ġewwa jfittex jaħrab. Infatti kienu ħafna nsar li salvaw minħabba dal-kelmiet ta' Ġesu. Eżis ħuti. Min ifittex isalva lil ħajtu jitlifa. Iżda min jitlifa jsalva. Kemm huma qawwijin dal-kelmiet eżis ħuti. Tfittex issalva ħajtek x'jiġifieri tkun egoist. Taħseb dejjem fl-interessi tiegħek. L-ewwel int, it-tieni int u t-tieli int u r-raba' min jaf. Titlef is-sens tal-ħajja. Iżda min jitlifa min jagħtija, kelma forsi iktar tiftijem kif ngħidu min jagħtija min ikun ġenerus, min iħobb, min jagħti bla ħafna kalkoli. Eżis ħuti, dak isalva. Dak jiskopri l-sbuħija tal-ħajja.
U ngħidilkom li fl-lejl wieħed tnejn ikunu f'sodda waħda, wieħed jittieħed u ieħor jitħalla mhux hekk jiġri meta żżurna l-mewt. Ma nafux meta tiġi, eżis ħut, imbagħad l-aħħar parti. Jgħidulu żewġ nisa fejn jittieħdu. U ġiet jgħidilhom huma jgħidulu fejn mulej, u jgħidilhom fejn ikun hemm il-ġisem mejjed hemm l-isqra jinġabru taf x'ifisseru. Mhux kull fejn tinġabar il-forla ikun hemm xi ħaġa sabiħa. Mhux kull fejn tmur il-maġġoranza, eżis ħutej, ikun hemm il-barka t'Alla. L-isqra jinġabru madwar ġisem mejjed u rridu nqogħdu attenti għax jista' jkun ħafna drabi li fejn tmur il-ħafna forsi l-lum li tabbanduna l-fida ħafna jqisuha xi ħaġa moderna. Ma jfissirx li għandhom raġun. Eżis ħutej. Ma jfissirx li għandhom raġun. Dak li qed jgħidilna l-mulej Alla niftħu għajnejna u qalbna għall-messaġġ tal-kelma t'Alla u aħna nażlu l-mulej. Jażluh xil-ħafna jew jażluh xil-ftit m'għandux jagħmel differenza għalina. X'nagħmel jien? Kemm nażlu l-mulej jien l-ewwel qabel kollox. Kemm insir apostlu tal-mulej jien billi nwasslu b'qalbi u ġismi u ruħi kollha lill-oħrajn b'umiltà u sempliċità u rispett għax fl-aħħar mill-aħħar jasal l-jum tiegħi li nidher quddiem Alla u jien irid nwieġeb għal emili. Kjoġobkom mu bil-wieqfa. Aħna nroddu ħar lill-Alla llum għall-erf li biħżejjen lil San Albertu l-Kbejr, nitolbuh jagħtina l-erf tal-ħwejjex tas-sema biex narfu nużaw l-erf tad-dinja għas-salvazzjoni tagħna. Ibgħat mulej l-ispirtu tiegħek fuq il-Papa Franġisku, l-isqfijiet u s-saċerdoti tagħna kollha biex mimlijin bl-erf tiegħek juruna t-triq tas-salvazzjoni nitolbu. Ibgħat mulej l-ispirtu tiegħek ħajdawwa l-orrief u l-istudjużi tax-xjenzi naturali ħalli bihom jaslu biex jifhmu li minnek tiġi kull glorja tajba u kull don perfett kif għamel San Albertu l-Kbejr nitolbu. Għati mulej il-mistriħ ta' dejjem lil ħutna li għalihom qed noffru s-sagrifiċċju tal-quddiesa u lil ħutna mejtin kollha u għamel jiddi fuqhom id-dawl tiegħek ta' dejjem nitolbu. Ibgħat mulej l-ispirtu tiegħek fuq l-għalliema u l-istudenti kollha tagħna biex bil-ħidma tagħhom fit-tagħlim u l-istudju jaslu għal verità sħiħa li jint nitolbu. Ismana. Ibgħat mulej l-ispirtu tiegħek biex iħeġġiġna fit-talb u d-devozzjoni lejn il-Verġni Marija fuq l-eżempju ta' San Albertu l-Kbejr nitolbu. Min qalbna nsellmulkom lilkom eżis ħutna anzjani, morda, persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk kollha li ma jistgħux jieħdu sehem fil-quddiesa sinċerament, lilkom li tieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli. Insellem lilkom eżis emigranti, lilkom li titolbuna nitolbu għalikom u lil dawk kollha eżis ħuti li bħalissa forsi għaddejjin minn xi mument diffiċli fil-ħajja biex hekk fiduċja kbira f'Alla l-kol kemm aħna, Alla li tant iħobbna u ridna nħobbu lil xulxejn eżis ħuti. Ejjew b'fiduċja kbira nresqulu t-talba tagħna fi ftit mumenti ta' skiet. Mulej Alla tagħna, il-qattalb li qed nagħmlulek illum fix-xejn tagħna, watina l-grazzja li bħal San Albertu aktar ma jikber l-erf tagħna fil-ħwejjex tad-dinja, aktar jissaħħaħ fina l-erf tal-ħwejjex tas-sema. Bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-mister dan l-ilma u l-bejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-ħelmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dili jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ.
il-qana mulej Alla tagħna u li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej minn żuniti u dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalbu lejn bidejk is-sagrifiċċju tifru glorja ta' ismu. Aħtiġi tagħna ta' Knisja mazza kollha. Ikun jogħġbok Alla is-sagrifiċċju li aħna minn qalbna noffrulek fit-tifkira ta' San Albertu l-Kbejr biex fuq it-twissijiet tiegħu ninaqdu fit-tifħir tiegħek u noffrulek lilna nfusna kollna kemm aħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Albertu l-Kbejr int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-għarf bit-tagħlim li uxandar u tilqa' talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġlu u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħejr u ngħidu bla qiegħda Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smawiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom għal bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qed nitolbu għal ħutna l-mejtin kollha il-membri tal-familji Ċefaj u Magru. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Albertu l-Kbejr u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek
Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrej, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jien trejt fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu iħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Dem ta' Kristu ħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen.
Ħanejdulu grazzi bil-qalb l-Mulej Jeżus Ħuti għall-Ewkaristija, dil-grazzja tan kbira li jatina l-Mulej u mod speċjali llum il-ġimgħa nitfgħu ħarsitna fuq is-salib ta' Ġesu u nsellmulu bil-qalb nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nadurawk o Ġesu u nberkuk. Nitolbuk Mulej biex kif tqawwejna bi Kristu l-ħobs ħajtana, hekk ukoll tallimna bi Kristu li mallemtana, ħalli fit-tifkira ta' San Albertu l-Kbejr nitalmu l-verità tiegħek u nuruha fl-emil tagħna bl-imħabba bi Kristu Siedna. Ħanejdu flimkien 3 Ave Marijiet bġieħ 3 ijiem lil ġisem tal-Om tagħna Marija dan fil-qabar u nofru għall-lum speċjali għall-istudjużi, għall-istudenti tagħna, għal dawk li jgħallmuhom, għall-lecturers tal-Università, għal dawk li jinteressaw ruħhom mill-diversi areas tax-xjenza u ta' studju ieħor biex fuq tal-eżempju ta' San Albertu l-Kbejr l-għarf ta' din id-dinja irressaqna dejjem iżjed lejn Alla l-għajn ta' kull għarf. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallif d-dinja minn arteba, Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħaristek fuqna dejjem żomm. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-jum it-tajjeb lilkom il-koll. O Maria, li siet verba, altus mai faru, giu ima ta regina, la parferit legna tu, di clima polit via, li tie pro la lentesom. Regina il mantier fura deiem zom.